Għal xahar ieħor, Malta għandha l-inqas rata ta' inflazzjoni minn fost il-pajjiżi kollha fiż-żona tal-Ewro. Skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna hija ta' 5.6%. Din ir-rata hija inqas sew mill-medja taż-żona tal-Ewro li hija ta' 8.1%, 2.5% iżjed mir-rata tal-inflazzjoni ta' Malta. Ir-rata medja tal-inflazzjoni fiż-żona tal-Ewro kellha żieda ta' kważi punt perċentwali f'xahar meta telet għal 8.1% f'Mejju mir-rata ta' 7.4% f'April. Ħarsa lejn il-figuri madwar iż-żona tal-Ewro turi li bl-inqas qoli tal-ħajja hemm Malta u wara jiġu Franza u l-Finlandja. L-ikbar rata ta' qoli tal-ħajja fiż-żona tal-Ewro kienet fl-Estonja, fil-Litwanja u fil-Latvja. Mill-istatistika tal-Eurostat ħareġ ukoll kif matul ix-xahar ta' Mejju ir-rata tal-inflazzjoni żdiedet kullimkien. Il-gwerra fl-Ukrajna ħallit impatt qawwi fuq il-prezzijiet fosthom dawk ta' enerġija f'kull membru stat tal-Unjoni Ewropea. Ta' min ifakkar li f'Malta il-Gvern qed iżomm il-prezzijiet stabbli bl-għajnuna l-importaturi tal-qmugħ filwaqt li ħal miżuri neċessarji biex ma jolgħux il-prezzijiet tal-fjuwil u tal-enerġija.